L-imħallef Abigail Lofaro stqarret li mhux se tkun qed tirrekuża ruħha mill-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u talbet dikjarazzjoni ta' fiduċja fiha kemm il-familja Caruana Galizia stess u anke mill-gvern. Dan l-iżvilupp seħ wara li l-ħadd żewġ ġurnali kixfu ftehim li kien beda jissawwar biex Jurgen Fenek jixtri dar fl-Imdina, deal li kien waqa' bid-deputat Laburista Rożjan Kutajjar spiċċat fis-sitwazzjoni fejn qed jiġru warajha biex tħallas lura madwar 50,000 euro li jitħallset fi flus kontanti allegatament għas-senserija. Il-bejjieħ qed jgħid li Kutajjar ma tatx dawn il-flus lura. Jidher li transazzjoni tal-proprjetà saret ma' kumpanija fiduċjarja bl-isem ta' Green Eyes Limited fejn Pier Lofaro der bħala avukat għal klijent tiegħu li kien qed ibih u allura strettament bħala xogħol professjonali. Abigail Lofaro fid-digrit tagħha qalet li ma tħossx li għandha terrikuża ruħha wara dak li ħareġ fil-midja u talbet lill-istat u lill-familja jiddikjaraw jekk għadx għandhom fiduċja fiha. Il-familja Caruana Galizia immedjatament stqarret il-fiduċja sħiħa tagħha fl-imħallef u ftit wara minn jeddhom iż-żewġ membri l-oħra tal-bord l-imħalfin irtirati Michael Malija u Joseph Said Pulicino ukoll esprimew il-fiduċja tagħhom. Il-gvern ħa ftit aktar ħin biex ħareġ l-istqarrija tiegħu fejn issa qal li l-bord tal-inkjesta pubblika għandu jkompli bix-xogħol tiegħu. Dan wara li ironikament ftit tal-jimilu kien il-gvern stess li tefa' dubji fuq ix-xogħol tal-istess inkjesta. Fid-digrit tagħha l-imħallef irrifjutat għal kollox l-insinwazzjonijiet li saru fil-konfront tagħha u qalet li saret taf biss li r-raġel tagħha kien għamel xi xogħol brabta mal-beħ ta' din il-proprjetà meta ġurnalist ikkuntattjah dwaru. Qalet li din mhix raġuni biex tirrekuża ruħha minn dan il-każ u li lesta li tkompli sservi u taqdi d-dmirijietha fuq dan il-bord kemm il-darba l-gvern u l-familja ta' Daphne Caruana Galizia iddikjaraw li huma għandhom fiduċja fl-imparzjalità, indipendenza u integrità tagħha.